Komplit il-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Jorgen Fenech fejn xed Melvin Tewma li stqar kif Fenech, l-allegat mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, ħallas eluf euro għad-difiża legali tal-allegati eżekuturi tal-istess qtil. Tewma stqar ukoll kif Fenech ħallas 55,000 euro għal ħelsien mill-arrest tagħhom. Apparti minn hekk Tewma qal li kien ħallas bejn 2,000 u 3,000 euro fil-ġimgħa lil Aħwad De Giorgio. Fil-qorti ntqal li Tewma kien jgħaddi l-fondi lill-allegati eżekuturi u żamm il-provi ta' dawn it-tranzazzjonijiet sabiex ikollu l-provi jekk Fenech xi darba jiddubita li Tewma verament qed jgħaddi l-flus. Il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia stqar ukoll li ġieli kien ħallas għad-difiża legali tal-allegati eżekuturi minn butu sabiex ma jdejjaqx il-Fenech. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera ordnat biex jitneħħew stqarrijiet tal-akkużat mhix li bil-qtil tal-Baruni Francis Santcassia. Dan għaliex dawn l-istqarrijiet saru mingħajr ma l-akkużat kien tkellem mal-avukat tiegħu. Il-Baruni Santcassia kien inqatel fl-1988 f'Castello Zammitello fejn kien jgħix fl-Imġar. Il-każ kien baqa' mhux solvut, iżda meta fl-2004 l-Pulizija kienet qed tinvestiga każ ieħor, waslet għal konklużjoni li kien Carmelo Camilleri li spara lil Santcassia. Huwa allegatament kien tħallas somma ta' flus biex iwettaq dan il-qtil. Camilleri li fl-2006 ġie akkużat bil-qtil tal-Baruni Santcassia għadu qed jistenna biex jittella ġuri. F'April tal-2006 kien għamel żewġ stqarrijiet mal-Pulizija. Għall-ewwel Camilleri kien ċaħat l-involviment tiegħu fil-każ, iżda mbagħad ammetta mal-Pulizija li tħallas biex iwettaq dan il-qtil. Waqt il-kumpilazzjoni tal-evidenza membri tal-Pulizija kienu xedu li l-akkużat kien mar magħhom fuq il-post fejn seħħ il-qtil u rihom kif sar id-delitt. Dak iż-żmien id-dritt li l-imputat ikun assistit minn avukat waqt l-interrogazzjoni kien għadu ma daħalx, madankollu l-imħallef qalet li dan ma jfissirx li d-drittijiet tiegħu setgħu jinkisru. Apparti minn hekk Camilleri qed ikun ikkunsidrat bħala persuna vulnerabbli. Il-qorti ddeċidiet li l-istqarrija ta' Andrew Manjon li hu akkużat bil-qtil tal-eks mara tiegħu Eleanor Manjon Walker fl-2016 ma tistax tintuża fil-qorti hekk kif din ingħatat mingħajr il-preżenza tal-avukat tiegħu. L-istqarrija ta' Manjon ingħatat mingħajr l-avukat tiegħu hekk kif dak iż-żmien il-liġi kienet ħalli biss l-imputati jitkellmu mal-avukati tagħhom sa sija qabel l-interrogazzjoni. Intqal kif minkejja li fl-istqarrija ma mmettiex li qatel lil martu huwa nkrimina ruħu f'diversi okkażjonijiet waqt l-interrogazzjoni. Manjon qed jgħaddi ġuri u jista' jaffaċċja sentenza tagħmur il-ħabs, hekk kif huwa akkużat li kellu x'jaqsam mal-involviment tal-qtil tal-eks mara tiegħu li nstabet mejta f'maħżen f'Ħal-Qormi fl-2016. Ftit jiem wara li nstab il-katavru Manjon resaq lejn il-pulizija minn jeddu wara tfittxija għalih mal-pajjiż.